Wara li kien sfurzat jirriżenja l-eks segretarju parlamentari Michael Falzon kellu opportunità li fuq Xarabank jispjega il-pożizzjoni tiegħu. Iżda waqt l-intervista infex f'attakk mhux biss fuq l-Awditur Ġenerali iżda anke fuq il-mezzi tax-xandir, fosthom fuq il-ġurnal The Times li fl-aħħar xhur żvela l-iskandlu Gaffarena. L-retirement tiegħi mill-bank x'kellu x'jaqsam. Kien hemm ġurnal bħat Times, Credibility Matters, b'rispett kollu, u nirrispettom ta'. Jitlob ir-returns tat-taxxa tiegħu inti ir-returns tat-taxxa tiegħi trid titlob. Il-ġurnalisti tal-PBS tal-Istazzjon Nazzjonali, Mark, David Bonello. Preżenti għal diskussjoni dwar ir-riżenja ta' Michael Falzon il-Ministru Owen Bonnici li naqas milli aċċetta sfida li saritlu. Nistieden il-Owen Bonnici jagħmel kif għamilt jien, jikkundanna u jiddisassoċja ruħu minn dak li qal Michael Falzon fuq il-ġurnalisti. Waqt l-intervista f'Xarabank Michael Falzon infex f'attakk feroċi fuq ir-rapport imħejji mill-Awditur Ġenerali. Dan rapport huwa porkerija għal ħafna raġunijiet, Mark. Tafx pastażata r-rapport tal-NEO. Attakk li ġab reazzjoni qawwija saħansitra mill-Alternattiva Demokratika. L-Awditur li għandhom il-fiduċja tal-Parlament kollu qed nattakkawh b'nal mod feroċi. Fid-dawl ta' dan kollu Michael Falzon jinsisti li hu jmur quddiem in-nies b'wiċċu molli il fuq. Imma politikalment jingburi bli għamilt, Mark. Mario Frendo għal Net News.